Żagħżugħ ta' 21 sena mir-Rabat jinsab rikoverat l-Isptar Mater Dei wara li ndarab f'hit and run f'Raħal Ġdid. Is-sewwieq ġie arrestat mill-pulizija u qed jinżamm arrestat b'rabta ma' dan il-każ. L-inċident seħħ għal ħabta ta' 2.5 fit-triq Duminku Mintoff f'Raħal Ġdid meta żagħżugħ intlaqat minn vettura tal-għamla Mercedes misjuqa minn raġel ta' 27 sena mill-Isla bix-xufier jaħrab minn fuq il-post wara l-inċident. Kien hawn li l-Pulizija mid-Distrett kif ukoll mis-sezzjoni tar-Rapid Intervention Unit bdew bit-tfittxija intensiva għal vettura flimkien max-xufier fejn fi ftit ħin waqfu l-vettura f'Raħal Ġdid stess u arrestaw lix-xufier. Fuq il-post issejħet ambulanza li ħadet liż-żagħżugħ l-Isptar Mater Dei sabiex jingħata l-kura. Il-kundizzjoni tiegħu għadha mhix magħrufa. Pulizija għadha għaddejja bl-investigazzjonijiet. Nofsija wara raġel ittieħed l-isptar wara li kien involut f'inċident bejn 3 vetturi. Il-każ seħħ l-ħabta ta' 3 fit-triq reġjonali fl-Imsida meta l-vittma kien involut f'ħabta bejn 3 vetturi fosthom Ford Focus misjuqa minn mara ta' 35 sena mir-Rabat Għawdex, BMW misjuqa minn raġel ta' 31 sena mis-Swieqi u Honda Civic misjuqa minn raġel ta' 42 sena minn Ħażebbuġ. Fuq il-post issejħet ambulanza fejn ħadet lix-xufier tal-BMW l-Isptar Mater Dei biex jingħata l-kura. Kundizzjoni tiegħu għadha mhix magħrufa.